Wara li ħejna traffic lights u ħloqna l-korsijiet temporani bdejna t-tielet fażi tal-proġett, bħalissa din naħdmu fuq l-iskavar għal pedamenti tal-pontijiet, nżilna l-livelli fejn ħassir pjattaforma tal-konkos u taħt jkun hemm sensiela ta' piles li fuqhom ħajbnew il-pilastri. L-ewwel strutturi ħajsiru ħajkunu l-flyovers li ħajwasslu minn triq Garibaldi għal triq Aldo Moro.